Iżaħwa Maltin u Għawċin għal serata oħra ta' messaġġ minn ġewwa River of Love. Lejla ħankomplu nitkellmu fuq il-Kattoliċiżmu, il-Kristjaneżmu, il-Bibja, u lejla ħanitkellmu fuq il-medjaturi. Il-medjaturi. Ejn nitolbu l-ewwel. Ejn nitolbu l-ewwel qabel kollox. Għal dawk kollha li intom bħalissa qed issegwuna YouTube u dawk kollha li intom preżenti, nifakkarkom li bħala Kristjani aħna fl-obbligu, aħna ikkmandati biex inxandru l-kelma. Mhux naħseb jien, mhux taħseb int, mhux it-tradizzjonijiet tal-Knisja tagħna jew ta' dawk, jew tan-nanna, jew tar-raħal, jew tal-festa, jew kif il-kelma talla. Għax il-kelma talla hija eterna. U bħalma minna l-lezzjoni tal-ġimgħa l-oħra, il-kelma talla hija Alla nnifisha, u ma jekk tibdel lill-Alla tibdel il-kelma, jekk tibdel il-kelma tibdel lill-Alla. U tiġi eretiku. Amen? Mela għajni tolbu flimkien. Missi Qaddis, kellimni llum permezz tal-kelma qaddisa tiegħek. Għatini mulej revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu tkellem inti minn fommi u għati revelazzjoni l-poplu tiegħek, għatina l-ġuħu l-għacċa għalik. Halleluja. U grazzi li tatini mħabba ġenwina għal-verita tiegħek b'revelazzjoni. Kompli kabbarni, kompli għadem fija, kompli trasformani. U li l-ek tiġi motija kull glorja u tifħir. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Nixxin nibda biex ngħid li jiena ittrabbejt Kattoliku Ruman bħal maġġoranza tagħkom. Kemm hawn minnkom kontu protestanti qabel ma ġejtu River of Love, protestanti, ortodossi. Hawn xi ħadd ortodox. Hawn xi ħadd forsi kontu ortodox. Okay. Hawn xi ħadd ieħor li kien forsi xi denominazzjoni oħra jew xi reliġjon oħra. Hawn xi ħadd ieħor li kien xi ħaġa oħra? Xi denominazzjoni. What were you, sister? Where came from? Where did you come from? What background did you have? What is that? That sounds like a nice plate of spaghetti. I don't know. What is that? White garment! Holy smokes! You came from that! Wow, that's, by the way, most of you will not know about this. I just simply happened to stumble upon this. White garment church, it's something in Africa. It's like a cult, isn't it? Okay, it's called the White Garment Church. Huwa knisja fejn jgħidu dejjem ilbsu abjad. Anyway, imma mhux għax jilbsu abjad il-ħażin, id-dottrini. Anyway, imma what else? Anyway, so that you know, biex inkun tkunu tafu, number one, it-talim li aħna nagħmlu mill-kelma, jiena fuq livell sew personali u sew globali m'għandi xejn kontra il-persuni kattolċi. Infatti, jekk intom issegwu River of Love fuq YouTube, Facebook, jew u tiġu għaw, jekk intom tindunaw matul is-snin, jiena nindirizza mhux biss dottrini kattolċi, anka dottrini evangeliċi, anka dottrini ortodossi, anka dottrini protestanti, pratikament kwalinkwa xi tip tal-in li ġeneralment ikun qed jinstema' jew nkun mainstream jew daħal fil-kultura tagħna b'xi mod, jekk ma jkunx bibliku, jiena ħan indirizzah. Jiġifieri mhix kwistjoni ta' Gordon jew River of Love kontra xi ħadd partikolari. Din hija Bibja tarbel, għax il-Bibja hija l-kelma talla u l-kelma talla u Alla huma ħaġa waħda. Il-Bibja tarbel kull ħsieb, kull dottrina u kull talim. Fil-kuntest Malti u Għawċi l-iktar li ħad intaqa' miegħu huwa dottrina Kattolika ta' Ruma. Sifmu? Però nista' nassigurakom li jiena rridu nżomm qalbi safja u m'għandi odju lejn l-ebda persuna partikolari, laqqas lejn dawk li jobaduni għax wara kollox min jobodni, mhux li qed jagħmel id-denni li ilu nnifsu. Mhux lili. Qed tifhem, min iħobb vera lil Alla ma jista' jobod il-ħadd, imma tittobod il-gideb. Jekk tħobb il-Alla li huwa tittobod il-gideb. U meta tobod il-gideb irrelevanti min jgħidu. Għax tħobb il-Alla tobod il-gideb. Mhux tobod il-persuna, tobod il-gideb. Sewwa? U aħna meta qed nindirizzaw daw il-lezzjonijiet bħalissa dan ta' erba',
qed nindirizzaw gideb li huwa ċar gideb, ġifieri sfaċċatament ċarissimu iswed fuq l-abjad gideb, ġifieri mhux xi ħaġa ambigwa, mhux affarijiet ambigwi, u laqqas huma affarijiet sekondarji, affarijiet li huma primarji li r-reliġjon ta' Ruma Kattolika hija mibnija fuqhom. U meta jaqgħu daw id-dottrini tispiċċa, tinduna li r-reliġjon ta' Ruma ta' Kattolika hija affondata u mibnija fuq ruxma ta' dottrini li huma kontra l-Bibja, jikkontradixxu l-Bibja u li ma' Kristu ma jidħol fl-ebda roqqa fihom. Ma jġibux glorja u ġeħil Alla, ma jġibux glorja li Ġesu Kristu u ma jsalvaw il-ħadd, anzi pjuttost huma dottrini biex jikkontribwixxu biex jibeduk minn Ġesu u jtelfulek ruħek. Allura daw huma affarijiet serji. Allura l-ewwel net jien uħobb ngħidil il-frażi. Biex inti tiskopri l-verità, trid tibda minn dan il-punt. Tittobot il-gideb. Min hemm tibda tiskopri l-verità. Tittobot il-gideb. Sew jekk tgħidu ommok, missierek, it-siju, il-kuġin, il-ħabib, il-ħabiba, l-mara raġel. Tħobbhom lilhom, tixtieqlhom il-ġid, jekk għandhom bżonn għajnuna u tista' tgħinhom għejnhom, ma fejn jidħol dottrina, x'il-Bibja titkellem f'Timotju tgħidlek li hemm dottrina li ssalvak u hemm dottrina li tista' telfellek ruħek. Dottrina l-kelma dottrina by the way tfisser talim, ta' ġifieri, ma fiha xejn da se. Kull ma tfisser just teaching, ġifieri. Teaching. Allura meta inti għandek dottrini anke fil-Protestantiżmu, anke fl-Ortodossiżmu, fl-Iżlam, fil-Kattoliċiżmu, hemm dottrini jekk inti tħaddanhom ħajtelfuk il-ġenna ta' mhix ċajta. Jinta spiss nintaqa' ma' nies bħal magħkom tafu intom u intom ukoll bħali, fejn il-maġġoranza tan-nies jgħiduli hekk ara. Speċjalment ma jkunux għadhom għarfu ċertu verità jgħidu li l-Ġesu nħobbu, jew il-Ġesu nemmen fih. Però mbagħad meta nibda jgħidulhom fuq x'jgħid Ġesu, jibdew ikollhom problemi. Jibdew ħossuhom sfidati, jew kellha ċċalenġjati mhux minni, minn Ġesu. Issa jekk jiena ngħid inti minn inti, sewwek inti xew preżenti. Sew jekk intix fuq il-YouTube jew Facebook, jekk inti temmen li Ġesu huwa raġel tajjeb, huwa profeta tajjeb, huwa raġel li huwa kbir, l-ebda profeta tajjeb ma jingdeb. L-ebda raġel tajjeb, mhux ħassejjaħlu raġel tajjeb jekk kun taf li jkdeb. Mela jekk inti għamilt l-istqarrija li nemmen li Ġesu huwa raġel tajjeb, nemmen li Ġesu huwa profeta tajjeb, li Ġesu huwa raġel kbir, u inti fl-istess ħin, fl-istess nifs tgħid jiena ma nemmenx dak li qal, ma inti tgħid li Ġesu giddieb. Jew inbalalu. U di tottal ħafna anke għal xhieda ta' Ġeħova li jgħidu li ma jemnux li Ġesu Kristu Alla. Ġesu qala ċara li huwa Alla. F'turrum passaġġi. Il-profeti qalu li Ġesu huwa Alla. Ġifieri hemm once again, jiena ġieli indirizzajt dottrini tal-Jehovah's Witnesses. Ma mhux għax gordin, għax il-kelma tal-Alla ċarissima fejn ċara. Mhux ambigwa, fajt ambigwi tħallihom ambigwi. Fis-sens m'hemm bżonn tibni dottrini u kastelli fuqhom, ma fejn huma dawk li jgħidulhom il-pilastri tal-fidi, ma tistax tikkontradixxi l-pilastri tal-fidi. Għax inkella ma dakx Kristjan, sirt pagan. U bimħabba ħanidilkom eżis Kattoliċi. Il-Kattoliċiżmu mhux fidi Kristjana, hija fidi pagana. Hija fidi pagana. Mhijiex Kristocentric. Mhijiex fidi ċentrata fuq Kristu. Fuq Marija, kull tip ta' waħda minnha, Sewda, Atriana, Afrikana, Amerikana, Ċiniża, Maltija, Maltina naw, Birżebbuġjana. Qaddisin Papietu Patriarki. Infatti, kulħadd jgħid Spiritu Santu illumina li moħħi f'isem Ġesu. Ħantikom stampa. Kattolċi isimgħu sew.
Ej nimmaġinaw jiena u inti, mhux bil-fors flimkien, jiena inti mrobbijin fuq iżola fejn hija primittiva, ġifieri m'hemmx soċjetà bħal dan, ġifieri hemm siġar, bosk, għadajjar, fjuri, weraq u minn kollox. Immaġina inti tgħixek qisek kien naf xi ħadd fil-ġungla. U inti xi ħadd tefa' f'idejk it-testament il-ġdid. Tefa' f'idejk il-kopja tat-testament il-ġdid f'idejk. U inti qrajtu. Kunu onesti u kuni sinċieri. Ma inti qbad sibt it-testament il-ġdid. Qatt ma smajt bl-ebda Alla, bl-ebda Kristjan, bl-ebda Ġesu xejn. Għall-ewwel darba ġig f'idejk dal-ktieb, bdejt taqrah u bdejt issib tiskopri l-verità biblika. Ejdli, kun onest, kunu sinċira. Mid-denominazzjonijiet kollha maġġuri tad-dinja, maġġuri għax ovvjament hawn turruni, ma maġġuri. Kattolika Rumana, Kattolika Ortodossa, Protestanta, Anglikana, Luterana, Kristjana, minn daw id-denominazzjoni kollha. Lim taħseb liema l-iktar waħda ħaxxaqleb li awtomatikament mingħajr ħadd ma jipprova jindottrinak int ħassir. X'issir? X'taħseb li ssir? Kristjan. Mingħajr ħadd ma ndottrinak, jekk taqra t-testament il-ġdid waħdek int, jekk ħadd ma jkun indottrinak, u inti ħadd ma qallek isma' dik tittifhem ma hekk. Jew isma' ma hemmhekk mhux hekk irid jgħid. Jew ħadd ma ndottrinak, just right u l-Ispiritu Santu beda jmexxik. X'taħseb li ssir? Eżis Kattoliċi Rumani b'imħabba. Żgur mill-ebda kurutur ta' moħħok ma jgħaddilek xi stil ta' knisja għala Kattolika Romana. Asħil, number one, most basic, laqqas issemma fil-Bibja dik. La old u aħseb wara new. Għas issemma ġifieri żgur minn ta' ħajġi jgħidlek jiena qrajt it-testament ġdid u sirt Kattoliku Romanu. Fejn sib tgħaddek kif ta'? Żgur mhux ħassirek. Protestant lanqas sa ċertu punt fis-sens għalkemm għandhom ħafna dottrini tajbin il-Protestanti imma wkoll għandhom ċertu dottrini ħmeriji. Jehovah's Witness anqas. Għax Jehovah's Witnesses ma jimxux fuq il-Bibja, jimxu fuq il-Watchtower. Sewwa? Mormon lanqas għax Joseph Smith żgur ma jeżistix hemmhekk. Sewwa? X'ħassi? Segwaċi ta' Kristu. Kristu jissemma, segwaċi ta' Kristu jissemmew, Kristjani jissemmew, disċipli ta' Kristu jissemmew. Mela inti tibda tgħid ara mela jiena Kristjan. Mhux ara jiena Katlik. Ħanilkom aħwa. Għal min iħobb il-verità, dik biss, suppost tiġa biżżejjed. That's it. Issa meta jiena kont żgħir, jiena kont midħla ħafna tal-Knisja Kattolika. Konna għal-xien, kont immur naqbes wara l-vara tal-Annunzjata u kont immur naqbes ukoll wara l-vara tad-Dottrina biex ma jaħdu ġalju. Kienu fil-parroċċja ta' għal-xien, il-Mole Iberico, kien hemm waħda naħa u l-ora nora. Jekk kont nagħti 5 cents il-waħda, kont immur nagħti 5 cents l-oħra ma jmurx jaffendu ruħhom, ma jmurx jaħdu ruħhom. Jekk kont nixel xemal il-waħda, għax forsi tibża naqqa midlam di, dik l-oħra kont immur nixel xem oħra għax tibża midlam ukoll. Ovvjament, kont equal, ma rrid noffendi l-ebda waħda minnha. Għandha il-assisin li jiena trabbejt magħhom, they were sweet, they were nice bħala persuni. Però mill-lattu dottrina, kull wieħed minnhom Alla huwa x-xut tiegħi. U qed ngħidha bl-akbar serjetà. Kollha kienu jgħiduli taqrax il-Bibja x'tħawdek. Kollha kienu jgħiduli hekk. Kollha kienu jgħiduli jekk laqqas qatt wieħed xi darba żebt jgħidli aqra l-Bibja u imxi mal-Bibja.
ovvjament ma jafux u jafu li jekk nibda niskopri ċertu affarijiet ħajkollhom ħafna xi femuni. They have a lot to explain. And once they start explaining, they're no longer teaching the Bible, but indoctrination. Listen, if I have to explain to you the truth, it's no longer the truth. Because the truth speaks for itself. Jekk jien irid nispjegalek il-verità, mhux qed ngħidlek għax għadek baby fil-bidu fil-mixja u forsi intik naqra rfien u ngħinek xtejt l-iskrittura u nibbalanċjalek xejn bil-iskrittura b'revelazzjoni. Le, inti qrajt l-iskrittura u għadek mhux qed tara li qed ngħidlek jien, ovvja x'għad li qed jgħidlek ħadd ieħor qiegħed barra mill-Bibja. U jkollok tispiċċa tafsu tasru x'imkien fil-Bibja. U waħda mid-dutrini li tgħix kemm ġar ila ddur mal-pajjiżi dinji kollha, li veran waħda mill-iktar dutrini li ġabitlu d-diżunur u neżżat il-Ġesu Kristu hija d-dutrini tal-interċessuri, l-interċessjoni ta' ruxma ta' turrun ta' qaddisin magħmula minn Ruma. Issa, ħankunu ċari, onesti, sinċira u retti. Jiena nemmen fil-qaddisin. Qaddisin Caroline Mifsud, Caroline Falzon, John Izamid, Felicien, daw qaddisin. Qaddis Gordon John Manxie, qaddis Mariella Esther Manxie, għadżin Donatella u Nowella ġu, sara, għandhom ix-xema, millhom xema. Dawk għaddizin. Għax fi skrittura, kull minu Kristjan moħkomaw kattolċi. Fl-iskrittura, fil-Bibja, mux fil-religjon pagana, idolotra, i-pastardjata ta' Ruma, mux ta' Kristu. Tallem, il-qaddisin fil-Bibja huma il-Kristjani. U kull Kristjan fil-Bibja jissejjaħ qaddis. U kull Kristjan fil-Bibja fit-Testament il-ġdid, dejjem qed ngħidu, fi Kristu. L-ebda wieħed ma qatt jissejjaħ sinner midneb. Laqas darba. Pawlu jgħid jiena kont fost l-iktar midnbin iva, imma mbagħad warsal fi Kristu. Ġifieri barra minn Kristu, ovvjament li jiena midneb, ovvja, midneb mitluf u sejr l-infer. Ma fi Kristu jiena salvat, maħsul, mifdi u sejr il-ġenna. Pawlu u Pietru u Ġwanni dejjem meta jindirizzaw il-Knisja l-Kristjani dejjem bħala qaddisin. Qatt ma jindirizzawhom il-midinbin ta' Efesu. Kollha jgħidulhom il-qaddisin li jinsabu f'Efesu. Issa, għal-qaddisin li huma fis-sema, nemmen li hemm qaddisin fis-sema, imma x'l-ewwel kienu qaddisin fuq l-art. Mhux għax għamilhom il-Papa wara med sena, mbagħad noqogħdu nitolbuhom u naqsu iktar attenzjoni u glorja lil Kristu. Xi wħud kattolċi jgħiduli allura intom ma temnux fil-qaddisin. Jiena nemmen fil-qaddisin. Imma jiena nxandar l-Alla tal-qaddisin, mhux il-qaddisin tal-Alla. Il-Kristjan vera ġenwin li jħobb il-verità u jħobb il-proxmu li jixtiequ jsib il-verità. Mhux nipritka, ejja nitolbu l-Padre Pio, ejja nitolbu lill-Papa Giovanni Paolo II, ejja nitolbu l-Madre Teresa. Le. Number one, qed tagħmel idolatrija, qed tagħmel divinazzjoni u qed tagħmel prostituzzjoni ma' ħadd ieħor għajr ħlief Kristu. Le, jekk hemm bniedem mara raġel tal-Alla, li qdew l-Alla matul ħajjithom u Alla użhom biex imexxu il-kelma tal-Alla.
inħares lejhom bħala eżempju tal-fidi, ma mhux ngħidulhom jimxu warahom, għax daw f'ħajjithom dejjem qalulna biex nimxu wara Kristu, mhux bil-kontra. Mela l-Knisja, skużi mhux Knisja, ir-reliġjon, mhux Knisja, reliġjon. Ir-reliġjon b'sistema maħduma dajba ta' Ruma tippritka nimxu wara l-qaddisin, nitolbu l-qaddisin. Le. Number one, b'kull rispett. Jalla kollha din il-ġenna, jalla. Għandi dubju. Qed ngħidlek għaliex hekk għax inti il-reliġjon ta' Ruma u qed naċċenna mhux il-Knisja, ir-reliġjon. Għamlet xi wħud ikkanonizzathom qaddisin, sansitra dawk li kienu jiġu msewta mid-demonju. Sib li qaddis wieħed fit-Testament Ġdid li kien imsewwad mid-demonju. Mela senna, meta jaraw Kristjani ikkeċċu x'jata jgħidulhom daw tad-demonju. U meta jaraw xi wħud jiġi msewwad mix-xidan jgħidu da Alla. ħanejlek, biex inti ma taħsibhom ġew l-affarijiet, tkun bat moħħok, iħħajġek jgħajtu u tfajtu fid-dazbin. Biex ma taħsibhom ġew l-affarijiet. Trid taħsibhom dawn l-affarijiet għax inti darba tidder qaddim għaddim Alla trid tatterend ukoll. Allura il-Bibja tgħidlek li kull Kristjan jissejjaħ qaddis. Ħanna norikom skrittura waħda jew tnejn? Tidu tarawhom? Naraw, hemm ħafna ta'. Infatti kważi l-epistoli kollha jibdew hekk u jispiċċaw hekk. Morru pereżempju, morru l-ewwel Korintin wieħed, morru hemm malaj. Hemm turrun, Ma ħanaraw ftit, l-ewwel Korintin kapitlu wieħed. Morru hemm l-ewwel Korintin kapitlu wieħed. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu. Lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu. X'għamlu daw tqazzu? Jiġifieri saru qaddisin. Fi Kristu Ġesu. Imsejħa biex ikunu qaddisin. Flimkien ma' daw kollha f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu is-sit tagħna u tagħhom. Grazzja u slim mingħand Alla missiena u l-mulej Ġesu Kristu. Mela Pawlu jibda jindirizza lil Korintu. Issa by the way, dawk li tafu l-iskrittura tal-Korintu, tafu x'kienu l-Korintinu? Il-Korintin kienu imqarbin. U kienu karnali. U Pawlu jtihom ħasla ta' papali. U vera kien papa li jom, għax kien missieron spirituali. Illa kem taqbel di, nisan namlu għaddeska. Alleluja. Amen. Alleluja. Vera, għax Pawlu kien missieron spirituali. U bħala ulidu fi Kristu, id-disciplinu u ċanfarru. Għax kienu għat jiexu ta' għal-kem jissajħu għaddisin, ma kienet jiexu karnali. Ma għatma l-om issa midinbin għax għamiltu zbal. Jew issa midinbin għax intom issa għamiltu dnu. Għaddisin li jidinbu. Il-kelma għaddis ma tfissirx perfett, aħwa ta' perfett Alla biss. Il-kelma għaddis tfissir. River of Love hija poplu ta' għaddisin. Issa, jekk qed titħaq, kompli tħaq. Għax qed inġibulek il-ferħ. Grazzi Ġesu. Tiqafx titħaq. Alleluja, go ahead titħaq. Amen. Alla, jimma mux għalli jaxit, praise God. Imma poplu ta' għaddisin. U kull min jissejjaħ Kristjan u għaddis. Għatti u d-dimalla ma jissejjaħ midneb. Tidneb? Iva. Tista' tevida d-nub? Iva. Tista' t-domina u teħx vittorjus fuq d-nub? 1000%, mux 100%. 1000. Għalek inti meta inti tidneb ma titlifx il-pozizjoni tijak malla bħala iben. Li tkun qed tagħmel tkun qed ixxekkel dik ir-relazzjoni l-intimità ħelwa bejnietkom. Da bħal meta jiena u il-mara tiegħi ikonna xi ngħidu ma jaqax iż-żwieġ. Kieku nżewġu kuljum. Sewwa?
Imma ir-relazzjoni tagħna bejnietha tkun mxekkla. Mbagħad issa itallimna wara 17 sena 18 kważi. Bejn ħaġa daqshekk jisu għadha ma ġara xejn u taħfer mal-ewwel ditsi. Sewwa, meta uliedi jekk jiżbaljaw nirringrazzja Alla ma tantx, imma jekk jiżbaljaw ma tilfux l-identità tagħhom bħala uliedi, xorta baqgħu eżiż uliedi u xorta jinbqgħod missieru. Sewwa, u grazzi mulej, uliedi llum il-ġurnata huma rġiel talla vera. U nirringrazzja lill-Alla Sidi għalihom, għax jekk jiżbaljaw mal-ewwel għażi qodu kwieti waħedhom jgħiduli Daddy sorry. Mikkaja se jgħidili xi mid-darba sorry. Kważi idejjaqni, qedtieli diġà. Veru Ġesu qalilna 77 darba, ma waħda biżejjed. Qed jipprova jimxi mal-Bibja letteralment. All right? Hallelujah. Mbagħad ngħidlu tiqafx, sorry Daddy, ġajt għamilha. Iqaf, sorry Daddy, iqaf. Waħda biżejjed, sorry, that's it, done. Amen. That's it. Do you understand that? Hallelujah. Hallelujah. Mela, di waħda minnhom. Ħanurikom oħra, per eżempju. Morru it-tieni Korintin, l-istess ħaġa ta' qed nirrepetu li nifsi ġifieri. Lew kapitlu 1. Esmaħħa kif Pawlu jindirizza lil Kristjani. Pawlu apostolu ta' Ġesu Kristu bir-rida tal-Alla u Timotju hija ħija lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, flimkien mal-qaddisin kollha li qegħdin f'Antjokja. Mela kien hemm f'Korintu qaddisin u kien hemm f'Antjokja qaddisin. Okay? F'Rumani Ruma. Kapitlu 1. Vers 7. Dawk, hemm turrun, issa li tajkom tlieta diġà biżejjed, imma turrun hemm. Sewwa? Mela. Lil maħbubin kollha talla li jinsabu Ruma, mhux tal-lum, Imma nemmen li hemm min iħobb il-Alla minnhom, ħan nkunu onesti. Nemmen li hemm minnhom iħobbu lill-Alla. Imma minnhom laqas qatt ma xammuh. Minn poppa sapruha. U ħankun veritier ma bimħabba. Jekk inti tiġi tgħidli jiena nħobb il-Kristu imma rrid nibqa' Kattolku Ruman ħan iċċallenġak bl-imħabba. Ma tħobbux biżejjed. Għax għandek iktar lejaltà lej istituzzjoni, għandek iktar lejaltà lej persuna papali li mhux suppost qatt ma kellek, milli lej Ġesu Kristu sidek. Li xerred demmu għalik. Ħobb il-kulħadd, tirrispetta lil kulħadd, nemmen fis-sottomissjoni u awtorità, nemmen 100%. Jiena għandi bħal maġġilijiet kemmetkom, għan passer xi ħadd tallani, għandi missi spirituali jien xorfni bħal ħafna. Jiena iben. Bżewġ affarijiet iben. Iben falla fi Kristu u iben għaxin għandi missi spirituali. Sewwa minni xorfni. Imma nirringrazzja lil Alla jekk missi urġieli qedtilkom kemm il-darba ma dejjem ikun hemm il-ġodda u dejjem jekk kien hemm xi ħaġa li missieri fil-mulej ma ġbidniex jew ma qabilniex affarijiet li huma mhumiex ta' dottrina mhumiex huma ċoċati. Da bħal ma naqbilx ma' marti, ma mhux ħaniddivorzja. U laqqas imma tiddivorzja jekk ma naqbux fuq xi ħaġa. Għax hemm padd bejnietna. Qed tifhmu? Halleluja. Allura nemmen iva li hemm is-sottomissjoni hemm ġerarkija fil-Knisja iva. U tikber. Imma qod attent. Imma mhux it-titlu u l-pożizzjoni tiegħek tibda tabbużaħ u minflok issa iddawwar in-nies lejk Kristu ddawwar in-nies lejk. U f'ħafna reliġjoni hekk isir. Eżiż saċerdoti, sorijiet, presbiteri, eżiż, nħobbkom m'għandi xejn kontra dakom. Aqas xejn, Alla huwa l-imħallef ġustija jara kollox. Imma jekk inti għandek lejaltà fejn issib konflitt biex tippridka l-verità tal-Alla biex inti ma toffendix il-Papa jew l-Isqof jew il-Kardinal, int qed tagħmel idoletrija u inti adulteru spirituali. Int adulteru spirituali. Jiena fiż-żwieġ tiegħi l-ewwel lejaltà għaw ħafna nisa li nħobb. Għaw ħafna nisa nħobb magħhom, ġifieri dak nisa ġifieri ħuti fi Kristu raj. Imma l-lejaltà lej l-unika mara li hemm jien għandi lejaltà lej hija lej Marti. L-ewwel u fuq kollox lejaltà hija tiegħi lej Ġesu. Mbagħad jiena bħala l-passer tiegħi għandi lejaltà. Imma jekk jiena
Il-lejaltà moħkoma, jekk il-lejaltà tiegħi lej il-Papa, lej l-Isqof, tirrikjedi li jiena nittradixxi lil Kristu, hemmhekk qiegħed fil-periklu tal-infern int. Jekk il-lejaltà, jekk inti tħossok li inti tħossok ħażin, għax jiena ntqajt ma' bosta kattolċi Romani saċerdoti li ma nafx kif saru saċerdoti ma ħallihom issa. Diġà semmejta darba oħra dik. Għax l-uffiċċju ta' saċerdoti ma jeżistix, effettis m'għandix dik biex kontu tafu. Sewwa, imma u li ġieli qaluli fuċċi. Għax hemm minnhom li jħobbu l-verità u jixtiequ l-verità, imma jħossuhom marbuta. Marbut, jiena taf xejn Pawlu, jiena marbut ma' Kristu. Mhux qed nagħti l-liċenzja għall-ebda tip ta' rebelljoni. X'ir-rebelljoni mbagħad tibda tissieħeb mad-demonji jekk tkun rebelluż. Imma aħna titkellmu fuq dottrini serjissimi hawnhekk. Sewwa? Allura ġieli ntqajt ma' assassin jgħidu li kemm nixtieq nippretka dejjem, ma jistax nippretka. Lider karismatiku f'Malta, famużissimu. Għamil xi sadejn nitkellem miegħu, għalli dak kollu li tgħid kollu naqbel miegħu, imma jien fil-pożizzjoni tiegħi ma nistax nippretkah. Inti tista' ma nistax. Għaliex ma tistax? X'ħadd mur tgħidlu lil Kristu meta tidher qudiemu? Tgħidlu għax il-Papa qalli hekk? Jew l-Isqof qalli hekk? Jew għax għeddewni li għalqu lill-komunità jgħalqu li jneħħu il-kullar? U wara kollox il-kullar minn tgħidulek. Jekk fil-każ intu kullar ma hawnhekk nixilek wieħed tal-ġilda. Aw xieħ meriet huma. Nafx. Jew inaħħu lil. Eża saħwa. Pawlu jitkellem f'Romani wieħed li jiena skjaf ta' Ġesu Kristu. Għadni laqqas id-dejn kollha introduzzjoni għadha da ġitoni. Kull nar ta' 4 introduzzjonijiet biss qed nagħmel. Ħanurikom xi ħaġa, morru fit-tieni Korinti, morru. Kapitlu. Kapitlu 11 għandekum. Ismaw, Pawlu qed jitkellem ma' wlidu. Ismaw għadi. Issa l-ġimgħa l-oħra u ta' qabel qedtilkom l-ewwel Korintin 4 vers 6 fejn l-Apostlu Pawlu jgħid li aħna ma nistgħux inxandru iktar minn dak li hemm miktub fil-Bibja. I'm sorry, ir-reliġjon ta' Ruma taf kemm għamluha violation dik l-iskrittura? Turrun. Skużi ta' tista' tgħidli meta ħajkun biżżejjed tibla gideb iktar? Ħażażikom mistoqsija, kunu onesti miegħi. Kemm inkom kontu tmorru qudies Kattolka, morru olidejkom kontu tmorru qudies Kattolka. Moħħkom hawn isimgħuni x'ħansasikom kunu onesti. Kemm hawn minnkom rajtu fil-qudies jew knisja nies jagħtu ħajthom minn Ġesu. Olidejk, jekk rajt nies jagħtu ħajthom minn Ġesu. Ħadd minnkom molla idea. Kemm hawn minnkom rajtu fil-qudies jew fil-knisja taraw nies jinħelsu mix-xitan, olidejkom. Ħadd. Kemm hawn minnkom rajtu nies ifiqu, olidejkom. Ma dik komunità. Ma dik ma toħġ. Għax dawk jippruvaw jimitaw il-Kristjani ma taħt kappa Kattolika ta' Roma. Doqqu d-diski Kristjani, joperaw bħal Kristjani, mbagħad jgħidu li aħna Roman Catholics. Bastardjardizmu mod ieħor. Intom qed tindunaw. Meta naraw il-Ġesu fil-Bibja. Meta nies jersqu lejn Ġesu, naraw jinbidlu iva jew le. Meta tmur il-qudies tara nies jinbidlu iva jew le. Oops, we have a problem. Meta naraw nies jersqu lejn Ġesu, narawhom ifiqu iva jew le. Meta mmorru Knisja Kattolika qudies, narawhom ifiqu iva jew le. We have another problem.
Meta aħna naraw in-nies mxajtna jersqu lej Kristu, narawhom jinħelsu iva jew le. Jew għandhom xi saħħtu jew xi magħmul fuq. Meta mmorru knisja Kattolika Rumana b'kull rispettu maħabba imma lealtà assoluta lej Kristu biss. Narawhom jinħelsu? Ma naraw xejn minn dan. Allura x'qed naraw? Bħal mettilkom il-ġimgħa l-oħra. Ikkabod. Il-glorja telqet. The glory has departed. Help us, Jesus. Help us, Jesus. L-ewwel Korintin 11 ismu għadi. Pawlu l-Apostolu li ġie f'Malta li ħafna jsejħulu missierna. Imma missier il-Kristjani biss, no? Vers 1. Tieħdu ftit paċenzja bil-bluqa tiegħi. Naf iva li tieħdu paċenzja bija. Jiena jura likom. Fil-ktib ta' Ġagbu kapitlu 4 vers ħafna, Ġagbu jgħid li l-Ispirtu Santu Talla ajjura likom. Fil-ktib ta' Eżodu jgħidilkom Alla u ajjura likom. Ġifieri, pastor? Jekk jiena il-Marti nħobba u nara ma' raġel ieħor, x'għandi nħoss? Ejra, il-problema tiegħi jew tagħha? Tiegħi il-problema? Mela l-problema Talla jekk jgħidha dik. Hemm ejra qaddisa. Hemm ejra mxajtna. Imma hemm ejra qaddisa. Ejra qaddisa meta inti tkun f'patt ma' xi ħadd u l-lejaltà ma baqgħux lejali lejk, inti tiġi dak li bil-Malti jgħidulu aħba. Jew aħbu. Vera. Kwa taqleb ilu ħin l-Alla, kwa taqleb jew qed taqleb għal żewġek jew qed taqleb għal martok. Ħa nagħmel spunt ma ngħid irġiel u nisa. Moħħkom hemm. Apparti li inti tista' tkun taqleb ilu l-Alla forsi mhux ma' xi stat jew xi qaddis. Kont taqleb ilu mal-flus. Kont taqleb ilu ma' xi persuna. Kont taqleb ilu ma' xi xogħol. Kont taqleb ilu ma' l-idolatrija ta' l-ego tiegħek. Mhux bil-forsi stat u l-ego tiegħek. Għodu attenti xorta. Eżiż irġiel u nisa. Għodu attenti għax forsi jiena u inti naf li aħna d-demmu l-laħam u aħna irġiel u nisa imma qod attent. Meta tħares lej mara jekk inti raġel, iddumx ħarsela ħafna. Jekk inti mara u jogħġbok raġel, iddumx ħarsela ħafna. Għax taf fiħat mur qalbek. U tispiċċa tagħmel adulteru kontra martek mingħajr qatt ma mort mis-sadda magħha. Xorta adulteru dak. Xorta sor il-kelma bombastika naqra xorta qed titqaħħab. Għoda attent, jiġifieri dak huma forsi inti tgħid għal Kattolku, imma Alla forsi qed jgħid għalik u qed jgħid għalija. Moħħok Gordon, meta tara l-Facebook u qgħod attent. Meta titlalek xi waħda tippożalek b'xuftej għal barra. Okay, qgħod attent. Immaġina kieku nista' naqbdilha xuftej Intom ġieli rajtuh il-goldfish. Is the goldfish fashion? Ma che? Come on, ahwa, man. Hallelujah. Issa kawċaħat minnkom ħatmur naħħom ir-retratti minni. Hallelujah. You've been delivered. Ġifieri, iva, mela. Jiena bħala raġel irid noqgħod attent. Li meta tgħaddi xi waħda kif toġob lili, irid noqgħod attent. Mhux tara mod u tħarsilha mod ieħor.
Nara għax jekk għaddejt minn qudiem għannejja ħanarak. Imma kien ħras lek kun iklo kun qaxrek minn fuq żiżfir. Qod attent. U anke nisa tista' tagħmel hekk qod attent. Sewwa biex inkunu fair. Amen? Mela Pawlu qed jgħid. Vers 2. Jien għajjur għalikom bl-istess sejra ta' Alla. Jien għajjur bl-istess ejra ta' Alla. Gordon ġamman xej, mina xej. Ma fi Kristu jien għajjur għalikom. Fi Kristu jien għajjur għal ruxma ta' kattolċi, jollu l-patrun tal-raħal, jollu l-padruna tal-raħal, jollu l-istatwa l-papa l-assessin, il-patriarki, il-dak limit il-nanna, u n-nanna minn laxxamat u t-sija. Jekk kien tħobb il-Kristu, daw l-affet għandhom għajmu fika ejra. Ejra. Għax inti tixtieq li n-nis li suppostu ma tallaw ma lejali lejn Kristu. Mux il-kelma bombastika, jibsa naf imma hija vera, jitqaħbu ma kulħadd, ma kull qaddis li jaraw. Taf li għallek jgħidilhom fil-Bibja. Fil-kib ta' Hosea u fil-kib tal-Apokalissi, Alla jsejħilhom qed titqaħbu ma' nies oħra, ma' reliġjonijiet oħra, ma' idoli oħra qed jgħidilhom. Alla tgħid dik il-kelma. Il-kelma bl-Ingliż hija whoring, you're prostituting yourself. Aħna mhux nitolbuhom ta' ġast jitolbu magħna, jitolbu miegħa. Il-fidaw joqogħdu jinżlu għalik hawn. Immaġina di. Aħna mhux nagħmlu adulteru magħhom, ġast indaħluhom magħna. Immaġina inti qed fis-sodda ma' martek u ma' żewġek u ddaħħalt il xi ħadd, m'intix qed tagħmilha xejn, imma ddaħħalta fis-sodda miegħek. Le, ma pastor, kull ma mil daħħalta fi sodda ta' ma missajtix, taħġi, għalli dam jinġesem. Aħna, jew maħniex. Kif jitkellem da? Inti taf li l-Bibja tgħidlek li aħna suppost l-arusa ta' Kristu. Mhux il-qattusa ta' Jannar. Ma taħsbuhom ġew l-affarijiet. Aħsbuhom ta' aħsbuhom. Ħankompli vers 2. Jiena jura likom bl-istess sejra tal-Alla. Għax jien arrastkom lill-arus wieħed. Mhux il-elf wieħed. Arrastkom lill-arus wieħed. Bħalli kieku kontu xebba safja biex irressaqkom quddiem Kristu. Kull minnu predikatur ġenwin. Bil-forsi jipridka l-Kristu biss. Mux qed ngħidilkom, jekk ħansemmi l-Marija, nirringrazzja l-Marija, nirringrazzja li kienet mimlija bil-Fidju, Alla mimlija bil-Spiritu Santu, u kienet ta' eżempju għalija. Ma mux nolli l-Marija nitolbu l-Marija nfaħru l-Marija. Le, sa' nafdi, skorri, ta' tuħux għalik, ma nfaħru l-ħadd, ħlif il-Kristu. Għaw knejjes f'Malta kattolċi Rumani, Marija tiela u Marija neżel. Mbagħad Ġesu l-bambina kjoġbok. Għalhekk hija reliġjon Marjana mhux Kristjana. Entom ma temnux fil-Madonna number 1, Madonna l-Amerika qiegħda. F'Marija Sidi Ġesu Kristu nemmen fiha ajwa. U nħobba u kieku kelli ngħidlek xi ħaġa x'qaltli ħanek x'qaltli allajtuha. Għax ħlif Marija tilaw minn inżel. U Marija l-missjoni li għamlet darba kemm għamiltu għajja ħassatan, nekkejtu l-ċentru l-Ġesu, għamiltu li l-ċentru. U nista' nassigurak la Alla jrida, la Ġesu ma jrida, la l-Ispiritu Santu, u laqqas innifisha ma trida dik. Hemm għandi 6 messaġġi fuq Marija biss. Morru simgħuhom. Mhux ma nħobbx il-Marija, mela ma ħobbix, tidnek garantilek kien nħobb il-Marija aktar minnek. ħanejlek, number 1, Luqa kapitlu 1, Marja toll il-Ġesu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi dan jitenna falla is-Salvatur tiegħi. Mela il-min għallit il-Marija? Il-Ġesu. Għallit il-Ġesu, għallit il-Marija. Mela imita!
Fiktib ta' Luqa, fiktib ta' Ġwanni kapitlu 2 fit-tixtakan għax qallu. L-ewwel orajt, għal marret fuq Ġesu għadu l-om spiċċawlu l-imbit. U Ġesu, ma tantx joħobbu jniżlu għadi kattolċi, mara xem bejni u bejnek. Għatma Alla ma darba. Naqra jibsa dik, ma laqas għatma Alla ma darba. Jek ikun intom bħala Pastor Gordon taraw jiena ngħid l-ommi għaw mara. Xut minnkom taħarbu bil-knisja kemm arroganti dal-pastor. U jkollok raġun. Ġesu laqqas qatt ma Alla ma darba. Dejjem mara. U l-Alla taf x'kien jgħidlu? Ma kienx jgħidlu għaw raġel ta' missier. U f'Luqa kapitlu 11 minn vers 27 sa 28. Halleluja. Grazzi mulej, jalla għed ċabċpu u morru xandru ta' u morru għajdulu, mortu għom dal-messagġ, morru għetfaħu il-messagġ dal-messagġ fuq YouTube. Morru xarjaħ fuq il-Facebook kollu. Ħalli minn jħobb il-verità, minn ma jħobbx il-verità mux denju għal-verità. Ma minn jħobb il-verità, jismaħ għal-verità. Sawa? Mela ma nħobbix il-Marija u nonora, mux nadura, nonora. Naduraw u nfaħru l-Bibja tgħidlek ma tista' tagħti t-tifħir il-ħadd l-iktar ħlif il-Alla. Hekk tgħid l-Iskrittura. Anyway, ħankomplu naqraw. Mela, jien nibża li bħalma s-serb qaraq vers 3, bħalma s-serb qaraq beva bil-ħażen tiegħu, isimgħuna moħħkom hemm. Eżis kattolċi u eżis kristjani, jekk taħseb li inti m'intix suġġett, m'intix suscettibbli, jew m'intix każ li tista' jekk ma toqgħodx attent tiġi mqarraq. Tista' tiġi mqarraq. Ġie mqarraq Adam u Eva fil-ġenna tal-art. Aħseb ara int fl-infern ta' Malta. U għalix ġie mqarraq, għax ma żammewx il-kelma li għallhom Alla. U konsidraw x'qalilhom jew x'qallhom vuċi oħra. Ejja naraw. Jien nibża li bħalma s-serb qarraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk femitkom jitħassru mis-sempliċità u s-safa tagħkom fi Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi jxandar Ġesu ieħor, Kattoliċi Rumani, il-Kattoliċiżmu Ruman m'għandux x'jaqsam xejn mal-Kristjan Bibliku. Ftit li xejn. Ftit li xejn. Jekk xi ħadd jiġi xandar Ġesu ieħor, mhux dak li xandarnilkom aħna, smajta di. Ruma qed ixxandar Ġesu ieħor. Li mhuwiex Ġesu li jsalvak u għalhekk ħafna mhumiex salvati. Mhux li Ġesu jfejqek għalhekk qatt ma jiġu mfejqa. Mhux Ġesu li jeħilsek u għalhekk ma jiġux meħlusa. Tgħid li ma mort ta' meeting u qbedew faħru l-mulej u bdejt rajt xi ħadd ifiq. Ħanejlek x'kien dak il-meeting. Għax fil-Kattoliċiżmu hemm ferat karizmatiċi jgħidulhom. U taf li min jimitaw xirek knejjes karizmatiċi kristjani bħal tagħna. Imma jaqpaw taħt il-kappa jkomplu jagħmlu il-kompromessi. Għandhom ħafna tajjeb fuq rigward ta' kristjaneżmu kif ifaħru lil Alla, però mbagħad għadhom xorta iżebġu ħafna minnhom sewwa għadhom xorta jadoraw il-ħobs, ġorgozo, dak Ġesu Ewkaristiku. Ħanejdilkom ħaġa. Jiena nemmen fl-Ewkaristija u nemmen fil-konsagrazzjoni. Però moħħkoma. Ejd li fej fl-Skrittura di naqra jibsa, jekk ma tistudjax il-Bibja naqra jibsa ġuħudi. Jekk ma tistudjax il-Skrittura, ifhem. Il-apostli marru jxandu l-Ġesu vera jew le. Naraw xi apostlu dieħel f'xi raħal, b'xi ma nafx jgħidulu dak kollu stil elem, kollu raġġi tad-deb. Xejdulu? Mostru. Xejdulu?
Le, sagrament, imma xejdulu. Il-kelma sagra, jwan bih. Ostensjoni, mela. Dan, inti taraw, issa, tuħdux għalikom, itgħallem. Aħseb għalmenu biblikament, Ma nara l-ebda apostlu fil-Bibja għaddej f'xi raħal b'xi ostensorju u jgħidulhom ġej Ġesu. It does not look Christianity at all. Not 1%. It does not. Sorry to shock you to the truth. Jon kella ġili mort laqat karizmatiċi kattolċi, għax hemm karizmatiċi kristjani bħalna. Ġili mort, namlu sija nfaħru lil Alla u tħossok illa praise God, daw kristjani qed jaġixxu hawn. U mbagħad wara xi sija ġej Ġesu, se niftit, mela Ġesu qabel fejki. Ġifieri aħna konna qed infaħru l-ħajt. Issa ġej Ġesu. Asħaq kemm werzaqtu għajjat. U ċabċab tlejmen kont qed tinċabċab. Issa ġej Ġesu. I'm telling you the truth. My God, help us. Ismawni, vers 4. Għax jekk xi ħadd jiġi xandar Ġesu ieħor, kattolċi Rumani qed jiġi mxandar Ġesu ieħor foskom. Mhux Ġesu tal-Bibja mhux vera. U li kieku inti tkun fuq dik l-iżola u ma smajt b'xejn u bħadd u ta' testament ġdid taf kont issib Kristjan bħalna. Kristjan tixbaħ il-Kristu. Full stop. Tolli l-Kristu, titlob il-Kristu, tfakkar il-Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi xandar Ġesu ieħor, mhux dak li xandarnilkom aħna, jew tieħdu spiritu ieħor. Barra dak li ħadtu. Jew xi evanġelu ieħor, barra dak li lqajtu. Intom kontu tistabru bih. Ġifieri, u jdiċ ċanfira ta' mhux tifħira. Help us God. Għandkom skrittura li ħelsitni mill-kattoliċiżmu Roman, pagan, idolatru, i-pastardija ta' Ruma. Ġwanni 14. Issa, jekk hawn xi ħadd qed jiddejjaq li qed jisma' dal-kliem. Kull rispettu mħabba, aqliblu. Min qalek biex joqgħod tissegwini? Għandek kull dritt taqliblu. Aqliblu minn tixdenju għal-verità. Għax qed norik xtejt l-iskrittura fil-kuntest. Ġwanni 14, vers 6. Jiena mgħallem li titlob il-qaddisin u hemm ruxma ta' qaddisin. U mbagħad jagħmluhom qaddisin Ruma. Sewwa, issa jalla huma qaddisin vera. Imma nassigurak li l-ebda wieħed minnhom mhux qed jisimgħ. Għax Alla ma jistax jikkontradixxi lilu nnifsu. Ġwanni 14:6 jgħidlek hekk ara. Wieġbu Ġesu, jien t-triq, jien il-verità u jien il-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier, jekk mhux permess tiegħi, mela se naftit. Għas-salvazzjoni, għand min għand irid imur? Għand Ġesu, u nuk li tmur għand il-Papa, l-isqof il-Kardinal, għand il-Qaddisin, għand il-Patriarki, għand il-Madonna, għand Ġesu biss jista' jsalvalek ruħek. Ġesu biss! Aħjar inkun ma' Ġesu biss, ma turrun qaddisin u patriarki ta' Ruma, ma Ġesu biss biżejjed. Infatti, il-kattoliċiżmu Roman dejjem inaqsu il-ġieħ u l-glorja lil Kristu. Dejjem. Għandikom eżempju ċar ieħor. Jekk jiena llum mort għand tal-jewelry. U jiena xtrajt dal-alloġġ u ħallast 50 euro għalih, sewwa? Qabel qas jisma' 5 euro ma mżomm. 50 euro. Sewwa, illum mort għand dak il-ħanut u xajtu 50 euro. L-għada mort dak il-ħanut. U xtrajt dal-alloġġ, dat ċurket, u dat ċurket liħor tal-fidda, sewwa tnejluma. U raġa ċarġjani 50 euro. Tista' tgħiduli x'ġaralu l-valur ta' dal-alloġġ.
Ġara l-valur ta' dal-Allot? Ruma, ekka tablu l-Kristu għatwaqqaw il-valur kontinuament. San Pietru, San Ġwan, San Ġuda Teddew, Santa Rita, Santa Elisabetta, Madonna tal-ċoqqa, Madonna tal-ħobla, Madonna tal-oqda, Madonna tal-ġebla. Ġessu ħanin, Ġessu ġibtuħ fi xejn. Għalek ma nisqat jien fomri, jiena fomri, ħlif eċċezzjonijiet fil-xirek karizmatiċi. Tisma xi qassis jisma' jipritka l-Vanġelu vera. Il-Vanġela vera, ma. Il-Vanġelu li pritkaw l-Apostli. U li qed jippritkaw Ruma mhux il-Vanġelu li pritkaw l-Apostli, u skont Pawlu qed jgħidlek min jippritka Vanġelu differenti jkun misħut. You should take that very seriously. ħajlkom skrittura oħra li ħelsitni, morru l-ewwel Timotju. Di meta rajta qabbitni diqa rabja għal Ruma, men. Ħfirtilkom, ħfirt il-Ruma, grazzi Ġesu. Illum ta' Ġesu Kristu u m'għandi obbligu lejħat, obbligu wieħed għandi lej Ġesu Kristu naqdi lilu biss. Isimgħu naħdi. L-ewwel Timotju kapitlu 2 vers 5. Imma jekk ma tarax di, int jisħoqlok tama, I'm sorry, jisħoqlok tkun għami. Jekk ma tarax ġdid, jisħoqlok tkun għami. Araw xejt l-iskrittura. Da testament il-ġdid, da fil-kontest, da xejt il-Vanġelu ta' Pietru, ta' Pawlu, ta' Ġwanni, u tal-Apostlu kollha li b'Xandru. Vers 2, vers 5, sorry, jisimgħu. Għax wieħed u Alla. Il-Kattolċi kollha jemnu li wieħed u Alla, grazzi Ġesu għal-menu dik, jemnu li Alla huwa wieħed. Mela jekk temmen dik titkompli l-komplament. Trid temmen il-komplament għal-komplament tal-iskrittura. Alla huwa wieħed u kulħadd hekk jemmen f'Malta naħseb jiena f'Kattoliċi għalmenu. U wieħed u l-medjatur kemm? Wieħed medjatur bejn Alla u l-bnedmin. Kristu Ġesu. Jekk qed jgħidlek wieħed Ġesu ħanin, mur aqra bil-Grik, bil-Ġappuniż, bil-Ħibru, bil-Trid, bl-Awċi, bil-Ċiniż, wieħed jibqa'. Medjatur wieħed għalhekk il-mulejdina kull ma titolbu l-missier fismi jagħtihulkom. Jekk medjatur wieħed għaliex għamiltu miljun wieħed medjatur? Għax m'intkomx ir-reliġjon, infatti ir-reliġjon bastardjata, għax m'intkomx il-Knisja ta' Kristu. M'intkomx! Jiddispjaċini għal ħafna minnkom għax ma tafux. Imma l-lum il-ġurnata minn ma jafx ma jriċ. Naf, ħanejdukom ħaġa ħwa. Jiena għamil 23 sena kattolku ferventi, ma konx taħseb li xi wieħed raġel xi tattira, jiena kont kattolku ferventi, kont għamilt snin twal immur qudies kull jum. U kont inżebbeġ bħal ħafna minnhom. Kull assis li qatt intqajt miegħu f'ħajti dejjem kien jgħidli taqrax il-Bibja x'ħawdek. Hija l-verità, minix nikdeb qudiem Alla tnibi għandi l-biża' Alla mhux ħanikbilkom. Mhux ħanibża, jiena mill-bniedem ma nibżax minn Alla nibża. Intom tafu li kollha tiddu rendu kont bil-Papa bl-Isfiet u bil-Patriet u s-Sorit u kull Kattolku. Kollha tiddu rendu kont l-Alla mhux jinbies, kollha kemm intkom. U llum intom kollha kontabbli għax tisimgħu il-verità ċarissima. My Jesus have mercy. Medjatur wieħed. X'ma tkun xmejta reliġjon. Anzi aħjar tmut illum qabel għada. Ħalli min qed ifittex isib il-verità għax inkellek isibu lilkom u jaħsibukom li intkom option. You're not an option for salvation. Salvation is only found in one. Atti kapitlu 4 vers 12 morru warawa. Atti 4:12. U samt kollox ma'kom ħan ispiċċissa vers għatlob. Mużiċist. Fħat, isimawa, Kattolċi Rumani. Il-Papa ma jistax jisalvak, il-Quddis ma tistax jisalvak, il-Qaddisin ma jistax jisalvawk, il-Fellowship ma jistax jisalvak. Xejn ma jista' jsalvak, persuna waħda biss. U l-bidu, u t-tmiem. U stess jismu s-salvazzjoni.
fħat ħliefu, ma hemm salvazzjoni, fħat ħliefu, u intom zittu turrun ways kif bnidem jista' jipprova, għassa fuq ċerti dejjem jipprovaw. Illum inti tista' ssir Kristjan, ma tistax issir Kattoliku ma dawn. Għax tittaddi minn elenku ta' talim u indottrinazzjoni biex issir Kattoliku. Għar Kristjan tista' ssir fakkatajn. Fħat ħliefu ma hemm salvazzjoni. Għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor moti lil bnedmin li biħaħna għandna nkunu salvi. M'hemm xi ieħor. M'hemm xi ieħor. Lord help us. Rumani 8, jisimgħu għadi. Għan ispiċċa bdieta naħseb. Naħseb. 34. Rumani 8, 34. Jekk inti xi ħadd li dal-klim joffendik, irrealizza li mhux il-pastor qed joffendik. Jiena m'għandi għalija tista' tmur l-infern. Ma nixtieqx ta' tmur l-infern, laqas xejn, u ma nuħu pjaċir xejn għax l-infern mhux ċajta, l-infern huwa etern qalbita, mhux ċajta. Ħanejdilkom xi ħaġa, ara ħanejdilkom aħwa. Għal dawk li forsi bħassa tħossok imbeżżam għalli lamma jiena nitlob il-qaddissin u jiena nitlob il-Madonna u nitlob il-Patri, nitlob in-nanna li mititli u għadni nagħmilha l-qaddisa sal-lum. Ħanejdilkom ħaġa. Ejja naħsbu, nużu naqgħu il-common sense, which is not that common anymore. Mokkom. Let's say you're right, I'm wrong. Ejja b'xi mod issa minix, tama, biblikament żgur minix. Imma nagħtu glorja l-Alla. Ejja nagħmlu mod b'xi mod, b'xi ċans wieħed f'triljun li intom il-verità għandkom u jiena qed niżbalja. Ejd li jiena x'nitlef jekk inżomm ma' Ġesu. Ejd li jien x'nitlef jekk inżomm biss ma' Ġesu. Xejn. Intom ta' xi tilfu. L-eternità ta' ruħek. Ġesu xandar il-Ġesu. Marija xandret il-Ġesu. L-Ispiritu Santu olla lil-Ġesu. L-apostli xandru lil-Ġesu. Id-disċipli xandru lil-Ġesu. U kull min għandu naqabbiżat Alla u ġenwinament ta' Kristu xandar biss lil Ġesu. Romani 8:34. Min se jikkundannaħħom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla. Li hu jidħol għalina ma nista' ħadd ma jista' jikkundannani jien. ħadd minnu ta' Kristu. Għaliex Kristu li metalija u li rxox talija li huwa fuq il-lemin talla li jidħol għalija. Min jidħol għalik? Ġesu jidħol għalik. Madonna tal-labtu waħdar, jitlob għalina. Madonna ta' kulkolu, jidħol għadin. Ismawni, mux naf li jinstimaw ta' ċaj. Imma ħafna kattolċi jek jagħmlu da. Tista' tgħidli fejn fil-Bibja di. Imma Ġesu fil-tixtakana, il-miraklu għas-sema minna. Jiena naħseb inti ma tzun u ma tix kunta fil-verità. Għax l-ewwel ħaġa ma Alla mara xem bejni u bejnek. U t-tieni għax kienet mara Alla għaltu l-omek ara. L-ewra għamlu dak li jgħidilkom hu. Mux jien, ara xeritu. Luqa kapitlu 11 vers 27-28. Kien hemm mara fil-folla u bdiet tolli li ħna u tajt. Imbirek il-ġuf li ġibek u s-sider l-irdajt. Qabel Ġesu. Alla, mara. Imberkina simaw għaddoq, di it-kissillek kull babel reliġjuż kattolku li għandek. Imberkin aktar. Aktar minn aktar minn. Imberkin aktar. Mangdaqsa le aktar.
Naklim Ġesu fil-Bibja tagħkom qiegħda. Imberkin iktar dawk li jisimgħu l-kelma ta' missieri u jagħmluha. Lut 7, din naħseb ħatkun l-aħħar waħda. 7:25. Lut, jiġifieri Hebrews in English. Isma' għalhekk ukoll Lut 7:25. Kieku kelli skrittura waħda wkoll biżżejjed, tajtkom turrun. Għalhekk ukoll huwa Ġesu jista' jsalva għal kollox. Lil dawk li bih jersqu lejn Alla. Li bih jersqu lejn Alla. Mhux bil-Papa, bil-Qaddisin jew bil-Madonna jew bis-Sagrament. B'Ġesu jersqu lejn Alla. La darba hu jibqa' għal dejjem ħaj għax l-oħrajn mhumiex. U jibqa' dejjem ħaj biex jidħol għalina. Trid il-qaddisini jitolbu għalik? Ħaddhom titlob qalbi tiegħi. Jiena mal-ewwel permezz ta' Ġesu nidħol fil-preżenza tal-Alla u jismani u jgħidli għajli ibni. Għajli binti lilkom. Dan huwa l-weda tal-Alla. Issa jekk giddib Kristu jien giddib. Jekk giddib it-Testament ġdid jien giddib. Imma nippreferi nemmenx għal Ġesu mill-ħmerijiet ta' Ruma. Ejja nqumu bil-wifqa. Għaw xi ħadd illejla kellu ħelsin mill-gideb, mill-ereżijiet, mill-ħmerijiet. Halleluja. Il-Kattolċi inħobbukom, inħobbok u jħobbok Alla. L-importanti li jħobbok Ġesu. Imma inti tħobbu. Mela jekk tħobbu, xejlek Ġesu. Mela imxi warajja. Mhux wara ommi wara t-sija u l-kaġina u r-razza radika. Jekk tħobbni imxi warajja. Wara Ġesu. Kulħadd jitlob warajja. Għaw xi ħadd illejla li passer illum għall-ewwel darba vera nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu. Nimwieled minn ġdid, inkun salvat għaw xi ħadd tol idejh. Għaw xi ħadd, halleluja, min iktar. Għaw ġaħat tiħor jixieq ta' għajtek il-Ġesu għolli dejk. Kulħadd jgħid talba warajja, jgħid talba wara minn qalbek jgħidha missu qadis. Grazzi tal-kelma qadisa tiegħek. Birek il-laħwa Kattolċi. Berikom u lej itfa l-Ispirtu qadis tiegħek fuqhom għatihom fil-ħina kbira tiegħek revelazzjoni tal-kelma qadisa tiegħek. Mulej Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti biss is-Salvatur. Int biss l-unika medjatur. Int biss dak li tidħol għalina quddiem Alla. U li l-ek biss jixraq kull tifħir, glorja u adorazzjoni. Ġesu, inti ħaj. Inti ħaj għall-eternità. Għalek salvani. Aħsinni bid-dem prezzjus tijak. U imlini sa stess. Bil-Spiritu Santu. Millum il-qoddim. Li l-ek biss irrid inqim. Li l-ek biss irrid nadura. Aqla minn ġofija. Kull gidba reliġjuża li jina għad bellawli. U jina blajta u kol. Illum il-qudiem Spiritu Santu mexxini fil-verità tiegħek. Mexxini fil-verità tal-Alla kollha sħiħa. U għatini l-kuraġġ biex ngħid le għall-gideb u ngħid iva għall-verità. Ġesu inti l-verità. Il-kelma tiegħek hija l-verità. Inti il-mulej tiegħi, is-Sitt tiegħi u s-Salvatur tiegħi. Nemmen li inti mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt. Permezz tal-għawmien tiegħek. Insalvajtni. U dan mhux mertu tiegħi. Ma b'mertu tijak mulej bil-grazzja tijak biss. Fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen, amen. Għajtu halleluja. Halleluja! Grazzi mulej. Jekk inti għeddik it-talba l-lum għall-ewwel darba f'ħajtek, illum inti sirt Kristjan. Illum inti ta' Kristu. Illum inti salvat. Ismek għadu kif ġi miktub fil-ktib tal-ħajja. U ħadd ma jista' jħassarulek. Halleluja! Nubitek huma maħfura. Fissem Ġesu Kristu. Kull maħfur minn nubitek. Fissem Ġesu Kristu nħal minn kull matmat ta' kull reliġjon u gidba falsa ta' demonju. Il-mulej ħollok u jeħilsek u jagħtik il-grazzja li tgħix ħieles fi Kristu, għal Kristu, permezz ta' Kristu
u għal-gwja tal-missier. Amen, amen. Ciao għalikom, God bless you, narawkom il-sib li ġej, jew urċivu il-qawwa tal-mulej, narawkom, God bless you. Hallelujah. Ma meta inti titwilet minn ġdid, inti titwilet minn ġdid mill-istess spiritu ta' Kristu ta'. Issa jekk huwa fuq u fuq kollox, int la titwilet bħalu, inti x'tiġi fuq kollox.